Jena ħan assisti għal xi fea kompli, tajjeb, jistgħu jodduni li minx ħanibqa' membru tal-Partit Nazzjonalista. Dikjerazzjoni li Jeffrey Pulicino Orlando għamel ftit sigħat biss qabel il-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li se tisma' talba ta' Pulicino Orlando biex Richard Kakija Caruana jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista. Pulicino Orlando qal li huwa diġà sab diversi ostakli qudiemu. Fakkar kif il-Prim Ministru diġà ippreġudika l-każ billi akkużah bi frame-up. L-iktar ħanajdu hekk mod li l-bieħ ġie preġudikat il-każ tal-lejla kien bid-dikjerazzjoni ta' frame-up, mhux frame-up, bir-rispett kollu leħ mill-Prim Ministru li ħanerġa' nsosti ma kienx korrett meta melek. Issa qed naraw dal-ostakli kollha voldiri li inti tajt ix-xhieda ma kontx naf li x-xhieda ġew informat il-bieraħ. Inti tajt ix-xhieda saħansitra ftit sigħat qabel biss ma suppost jiġdu li jiena ma nkunx naf ix-xhieda li ħajtella is-Sur Richard Kakija Caruana li nipprova jiena naġġorna ruħi ma dak li qed tgħidli biex nagħmel il-President tal-Eżekuttiv u niġi majr li qed nimxi mhux imbona fede. Jeffrey Pulicino Orlando qal li l-Prim Ministru ħareġ jitkellem fuq frame-up fil-konfront ta' Kakija Caruana, iżda fil-konfront ta' John Dalli dan m'għamlux. Jien neskanta kif ma rridniex nitkellmu fuq frame-up dakinhar. Tajjeb għax da ħareġ ċar li kien frame-up, da frame-up vera. Tajjeb, frame-up b'rapport fals, Ministru li spiċċa irreżenja, tajjeb, b'mod inġust, tajjeb, u spiċċajna mbagħad nies li kienu ovvjament u manifestament parteċipi f'dan il-frame-up inkomplu mmexxuhom il-qudiem. Jiena nsaqsi allura hemmhekk għalfejn ma tkellimniex fuq frame-up dakinhar fir-rigward ta' il-Kummissarju John Dalli. Issa Richard Kakija Caruana qiegħed jimplika lil Guido De Marco u lill-eks Ministru Nazzjonalista Lawrence Gatt fil-każ tiegħu ta' attentat ta' qtil. Jiena s'issa recording li smajt ta' Lawrence Gatt apparentament hemm xi mod ieħor implikat jew qed jipprova jimplika wkoll il-Guido De Marco fl-attentat tas-assassinju tiegħu. Dawn huma affarijiet serjissimi. Id-deputat Pulicino Orlando jinterpreta d-deċiżjoni tal-Eżekuttiv Nazzjonalista li ma jħallix lilu li żewġ deputati l-oħra, Jesmond Mulliet u Franco De Bono, ma jikkontestawx l-elezzjoni ġenerali b'dan il-mod. We're not expelled from the party, imma ekwivalenti, tajjeb, għaġan meta inti qed tgħid l-isma ta' tħabbilx rasek, tajjeb, ħan nużak once again, ħan nużaw għal dil-lumija, tajjeb, sal-aħħar tal-leġislatura x'hekk hemm bżonn, tajjeb. Pulicino Orlando qal li matul din il-leġislatura kien hemm drabi meta huwa vvota b'lealtà lejn il-Partit Nazzjonalista iżda kontra l-kuxjenza tiegħu. F'dil-leġislatura 4 snin kien hemm diversi drabi li votajt kontra l-kuxjenza tiegħi ta' fir-rigward tal-Power Station, fir-rigward tal-onorarja u jaf il-Prim Ministru u spjegajtlu vodi li dana verament rajt kif għamilt biex nżomm il-lealtà li l-grupp parlamentari. Żied li huwa qatt ma kien u mhux se jkun pupass ta' Richard Kakija Caruana u li ma jridx ikun kandidat fil-Partit Nazzjonalista f'sitwazzjoni fejn xi ħadd jaħfas buttuna u kulħadd ikollu jgħid iva. Qatt ma kont, qatt ma ħankun lest li nissottometti lil innifsi għar-rieda ta' Sur Richard Kakija Caruana. Jiena m'iniex il-pupazz ta' Sur Richard Kakija Caruana għax jiena dejjem urejt li m'iniex hekk, għaddejt minn dak li għaddejt jien, għax wera li u mhux hekk għadda minn dak li għadda is-Sur John Dalli, għax wera li huwa ukoll mingħajr ovvjament ma seta forsi jilħqu kif laħa il-ħaddieħor iva m'għadda lil mibki Guido De Marco minn ċerti sitwazzjonijiet ukoll Richard Kakija Caruana, sempliċement għax maħniex lesti li mbaxxru rasna lih. Din għalija hija sitwazzjoni inaċċettabbli. Ma jitkellmux hekk irridhom aħna l-kandidati tagħna, hekk irridhom id-deputati tagħna li għax xi ħadd jafas buttun u kulħadd jgħid iva, tal-biżak nispiċċaw hekk ta'. Saħaq li Richard Kakija Caruana tilef il-kredibilità tiegħu b'diversi modi. Dak li qal is-Sur Richard Kakija Caruana fil-konfront tal-attentat tas-assassinju tiegħu ma ġiex hemmnut. Jista' xi ħadd jispjegali allura jekk dana jidher biċ-ċar li anke l-qorti stess m'hemmniex li l-attentat tas-assassinju fuq Sur Richard Kakija Caruana sar minħabba xi raġunijiet ta' xogħlu amministrattiv, imma jidher biċ-ċar li dik kienet xi forma ta' vendetta personali. Jista' xi ħadd jgħid li allura da is-Sur Richard Kakija Caruana minn 1994 law kemm ħallas il-poplu Malti tajjeb biex jipproteġih milli jkun hemm xi attakk ieħor relatat ma' xi vendetta personali? Pulicino Orlando qal li Lawrence Gonzi għamel għażla ħażina meta għażel lil Richard Kakija Caruana. Għamel għażla ħażina ħafna meta ġie partikolarment, ħan nitkellem onestament ċaru tont, fl-għażla tas Sur Richard Kakija Caruana. Għalalu problemi enormi. Ma tistax inti tistenna li tafas buttuna u kulħadd joqgħod sejrek f'pajjiż demokratiku u dan hekk jistenna. U minn ma joqgħod sejrek għal dak li jgħid jarkef